L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq One. Ingħata bidu għal Festival Artistiku Art Explora li mistenni jibqa' dej sa 31 ta' Marzu li ġej fix-xatt ta' Pinto fil-Waterfront. L-attrazzjoni ewlenija tal-festival u katamaran li ġiet trasformat fl-ewwel dajsa mużew fid-dinja bl-ewwel wafqa tiegħu tkun propju fostna. Dan il-bastiment mill-isbaħ b'kapaċità li jilqa' sa 2000 viżatur kuljum juri l-konverġenza tal-arti, it-teknoloġija u l-involviment tal-komunità mibni fl-Italja. Dan joffri esperjenza immersiva għal dawk kollha li jitilgħu abbord f'waħda mill-inizjattivi ewlenin kollaborazzjoni mal-Mużew rinomat Franċiż tal-Louvre. Dan l-avveniment uniku ta' xartijiem li qed jiġbor flimkien artisti Maltin u barranin għandu lan li jippromovi s-sostenibilità ambjentali, il-ġustizzja soċjali u l-benesseri personali permezz ta' għażla varjata ta' programmi. Minn film għal sfin, arti għal mużika għal arti viżiva, il-festival joffri aktar minn 30 inizjattiva u 55 attività permezz ta' mezzi differenti biex il-pubbliku jinvolvi ruħu magħhom. Il-festival se joffri wkoll workshops infassla għal tfal ta' etajiet minn 6 sa 11-il sena li jieħdu ispirazzjoni mill-artifatti tal-Louvre waqt li jippromovi l-involviment attiv u t-tagħlim parteċipattiv. Minn barra hekk il-festival se joffri wkoll il-fora ktib miftuħ li hu spazju inklusiv fejn individwi jaqsmu stejjer u jesploraw kwistjonijiet soċjali kontemporani u jkompli jsaħħaħ il-missjoni tal-festival li jippromovi id-dialogu u l-azzjoni fuq kwistjonijiet globali urġenti.